4,000 tifel u tifla fix-xahar qed jibbenefikaw minn programmi speċjalizzati sabiex itejbu l-ħila tagħhom fil-qari u l-kitba. Programmi mtella mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u mirati għat-tfal biex itejbu l-ħiliet tagħhom fil-litterizmu. Il-programm Eid l-Istorja jħarreġ lil dawn it-tfal fil-ħila tat-taħdid u smigħ bistejjer li jinqraw lilhom minn minat ta' personalitajiet. F'dan il-programm l-istudenti kellhom l-opportunità li jisimgħu stejjer moqrija minn Chip Colquhoun li jaħdem ma' Oxford Reading Tree u magħruf għal mod kif jinqraw l-istejjer. We have done studies. We have found that children who learn through stories do 25% better in tests on average. So it really is a fantastic way to learn. Għalli permezz ta' dan l-istil iħarreġ mhux biss lit-tfal iżda anke lill-għalliema biex jużaw dawn il-mezzi fit-tagħlim ta' kuljum. Waqt żjara fil-Kullett San Ignazju f'Talħandaq f'Ħalqormi, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo sostna lill-litterizmu mhux biss tal-kotba iżda wkoll diġitali. Saħaq fuq it-tagħlim tal-Ingliż u l-Malti u qal li dawk li ma jafux tajjeb l-Ingliż ibagħtu fil-qasam diġitali. Saħaq fuq l-ħtieġa li nsaħħu l-sinna fid-dinja diġitali u l-preżenza tiegħu fil-Wikipedia. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern qed jaħdem biex jiżviluppa programmi biex il-Malti jibqa' ħaj anke fl-era diġitali. Qal li minkejja l-progress li sar qatt fadal ħafna xi jsir biex jiżdied il-litterizmu. Fakkar f'bosta miżuri li ħal-Gvern fil-qasam edukattiv fosthom l-eżamijiet tal-Metzek u l-lezzjonijiet tar-reviżjoni bl-aħlas li qed jgħinu biex aktar studenti jkomplu jistudjaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.